F'dak iż-żmien Ġesu qal: ħadd ma jixalmu sbieħ u jattih batu jew qiegħdu taħt sodda, imma jqiegħdu fuq l-imnara biex kull min jidħol ġewwa jara d-dawl. Għax ma hemm xejn moħbi li ma għadx jidher, u xejn ma hemm mistur li ma għadx jinaraf u jinġieb għad-dawl. Mela għodu attenti kif tisimgħu, għax min għandu jingħatalu u min m'għandux jittieħidlu saħansitra dak li jaħseb li għandu. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Ġesu, fost oħrajn, juża l-immaġni tal-mużbieħ biex jiddeskrivi kif id-dixxipli għandhom jgħixu fid-dawl tal-verità u l-imħabba. Infatti, il-missjoni tagħna hi li nġorru d-dawl ta' Kristu fina biex hekk l-oħrajn jkun jistgħu jaraw il-verità tal-Evanġelju u jkun jistgħu jiġu meħlusa mill-lama tad-dnub u tal-qerq. Ġesu jirrimarka li xejn ma jista' jibqa' moħbi jew fis-sigriet. Aħna nistgħu nippruvaw naħbu affarijiet minn xulxin, minna nfusna, jew minn Alla. Imma madana kollox hu magħruf għal Alla li jara kollox. Hemm libertà kbira u ferħ għal dawk li jgħixu fid-dawl ta' Alla u li jfittxu il-verità tiegħu. U inti, taf xi jfisser il-ferħ u l-libertà li tgħix fid-dawl ta' Alla? Id-dawl tiegħek tħallih jiddi quddiem l-oħrajn? Mulej, int mexxin bid-dawl tal-verità tiegħek lis-salva. Imla lil qalbi u lil moħħi bid-dawl u l-verità tiegħek u eħlisni mill-lama tad-dnub u l-qerq ħalli nkun nista' nara t-triqat tiegħek u nifhem ir-rieda tiegħek għal ħajti. Għażiża Marija, għatini int l-għajnuna li neħtieġ ħalli jiena niddi id-dawl tal-verità ta' ibnek quddiem daw kollha li ibnek jogħġbu jlaqqani magħhom. Għamel li nagħmel dan bil-mod kif jiena nitkellem u bil-mod kif jiena naġixxi. Amen.